Pajjiżna tul il-jum fakkar Jum id-Duluri, ġurnata li bdiet tiġi ċelebrata sa minn qabel it-tieni gwerra dinjija imma żdiedet sew fil-popolarità fit-tieni nofs tas-seklu ieħor. Il-purċissjonijiet tradizzjonali tad-Duluri f'pajjiżna ta' kull sena kienu jiġbdu lejhom folol kbar li jimxu bl-akbar qima u fil-ġabra tat-talb ta' Rużarju, buħud jimxu wara id-Duluri anke ħafja biex iwettqu wedi tagħhom. Iżda minħabba li sal-ġimgħa kienu għadhom fis-seħħ restrizzjonijiet marbuta mal-COVID-19, ħafna parroċċi għażlu li jmexxu l-purċissjonijiet tal nhar il-Ħadd li ġej f'Ħatt il-Palm. Din il-purċissjoni tad-Duluri ilha fil-fatt 3 snin ma ssir minħabba l-pandemija. Skont dokumenti li jeżistu jidher li f'dan il-perjodu tal-COVID kien l-ewwel darba li ġiet imħassra din il-kommemorazzjoni bil-purċissjonijiet kollha ma jsirux minħabba restrizzjonijiet, għalkemm kaġun tal-maltemp il-purċissjoni tal-Belt ġieli ma saritx jew minflok ħarġet f'Ħatt il-Palm. Intant f'dan il-jum l-Arċisqof ta' Malta, Charles Scicluna, mexxa qudiesa mis-Santwarju tal-Mellieħa fejn fakkar fid-dulur kbir li bħalissa għaddejjem minnu diversi ommijiet f'żoni ta' gwerra. Għal tant nies maqtula miż-żewġ naħat. Immaġinaw daw iż-żgħażagħ Russi mibgħuta għall-gwerra li ma jafux x'inhi u għal xiex u jispiċċaw mejta. Monsinjur Arċisqof fakkar ukoll kif il-Papa Franġisku waqt iż-żjara tiegħu f'pajjiżna kien qrib minn qetibati u l-vulnerabbli, nies illi jgħixu ta' kuljum id-dulur ta' Marija. Il-Papa Franġisku fi żjara tiegħu fostna għallimna mhux bil-kliem biss imma bil-ġesti u bl-eżempju tiegħu. Kemm fis-Santuarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu kif ukoll fil-Bażilika Minuri ta' San Pawl ir-Rabat iltaqa' ma' rappreżentanza tad-djufija, tal-mart, tal-vulnerabilità, tad-tbatija tal-poplu tagħna. Intant fl-aħħar ta' din iċ-ċelebrazzjoni l-Arċisqof għadda talba speċjali illi kiteb il-Papa innifsu għal dan is-Santwarju Marjan, talba illi għaddija lill-Arċipriet Fader Joe Caruana u li titkellem dwar il-Madonna bħala l-om tat-tenerezza u l-kompassjoni.